Fi kliem Robert Abela nnifsu il-Gvern għaddej bi studju sabiex janalizza l-kriżi tat traffiku f'pajjiżna. Dan qalu u stess meta din il-ġimgħa kien affaċċjat bid-domandi tal-ġurnalisti wara il-laqgħa tal-Cabinet. Bil-Prim Ministru jirrepeti s-sentimenti li diġà ġie espress mill-MP Laburista Daniel Attard. Ngħidu xi traffiku żdied, jiena irrid nara studju dwar kemm it-traffiku fil-verità żdied. Dawn li semma Robert Abela huma ideati li ilhom jissemmew mill-Gvern għal żewġ budgets konsekuttivi. Iżda sa issa it-tmexxija ta' Kastilja weħlet biss mal-istudji, l-istess studji illi jrid jara Daniel Attard. Bħalissa għaddejjin studji mill-naħa tal-Ministeru għat-Trasport dwar kif ċerta servizzi jużaw sigħat oħra tal-ġurnata, jiġifieri ktejt li ma jagħmilx sens illi ċertu servizzi naf distribuzzjoni pereżempju tal-prodotti ta' merkanzija. Servizzi oħrajn li jkunu qegħdin jużaw l-istess ħinijiet li bihom il-trasport lejn l-iskejjel tal-istudenti tagħna ikun qiegħed fis-seħħ. Fil-verità diġà jeżistu numru ta' studji, rapporti u ċifri uffiċjali li regolarment joħorġu mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, tant illi fi frar l-NSO stess ikkonferma li l-vetturi liċenzjati f'Malta żdiedu b'aktar minn 115,600 vettura bejn l-2014 u l-2024. Fuq kollox jibqa' l-fatt li n-nies qed iħossu realtà li qed tkissirhom kull ħin tal-ġurnata bi stress enormi fit-toroq u dewmien eżaġerat wara sriebet twal ta' karozzi. Bil-Gvern jibqa' jitfa' din il-problema taħt it-tapit. Apparti minn hekk l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kien ippubblika studju ieħor propju fit-30 ta' Lulju li għadda illi wera kif fit-tieni kwart tal-2024 il-vetturi liċenzjati żdiedu bi 63 vettura kuljum.